Don insabu hawnhekk nitkellmu niddiskutu suġġetti differenti u propju issa ser provaw naqbdu ftit ma' suġġett partikolari sa ċertu punt, imma isu bħal donnu daħal fl-istruttura ta' ħajjitna li kulħadd irid jidher eżatt, irid jidher l-iraq possibbli, l-aħjar possibbli, u xi kultant kif nibdew naraw dik iż-żaqtiela xi daqsxejn mill-ewwel jibda ġej l-inkwiet u nibdew naraw il-Mattejos Grasso jibgħatlek fuq il-Facebook u jgħidlek ejja mel xi session u nibdew b'dar-realtajiet. Però l-mistoqsija tagħna llum ser tkun bil-fors irrid nidher fl-aħjar mod possibbli u x'inhu l-aħjar mod possibbli. Għandna lil Tamara u l-Mattejos sabiex magħhom nitkellmu dwar dan. Ejjem nikon ftit kmieni. Jew soltu tqumu kmieni dejjem. Jiena nqum ftit kmieni, però mhux daqshekk. Ħamsa eskwart jiena ħobb inqum. Vera tqum L-aħjar kmieni mela. bħala arloġġ, inħobb norqod l-istess ħin kemm jista' jkun l-istess Ma ħin. torqok kmieni jew Norqod ara jkunu l-10, nipprova nżomm l-10 eskwart mhux iktar minn hekk. għax imbagħad tagħmel ġurnata d-dej. Għandaħ hekk, nittajmja nara l-ewwel ħaf ta' xi logħba ta' Champions League, imbagħad wara ma jkienx. Jiena probabli qas l-ewwel 5 minuti ma narax. Kan kont ġieli norqod fis-7 filgħodu u nqum fit-8 pereżempju. Jien hekk kont. Ma naħdem sa filgħaxija. Hekk kienet il-formazzjoni ta' ħajti, imma kellha tinbidel kollha. Mela, ejja nitkellmu ftit dwar dan is-suġġett. Milux anke tkellimt dwar dan fuq l-Instagram tiegħek ta' Marenti u tkellimt ukoll għal mod ta' kif forsi kont taħsibha anke minn ċertu sitwazzjonijiet li għaddejt minnhom. X'inhi l-opinjoni tagħkom dwar dan? Jiġifieri inti wkoll Tamara taħdem f'ambjent fejn il-moda tingħata priorità, id-dera hija priorità wkoll. Mattejos mhux binqas, jiġifieri x'taħsbu? Ifimnina minn qabel ma bdejt naħdem f'dan il-qasam kont nkun self-conscious ħafna, kemm jien u kemm sħabi. Illum il-ġurnata peress li għandi social platform u nemmen li bnejt komunità li ħafna nisa jseguni jaħsbu illi għax inti tkun qiegħda fil-limelight jew għax inti tkun qiegħda fuq social media trid tidher dejjem perfetta. U apparti minn hekk tallimt ħafna kemm hawn nies self-conscious. Self-conscious biex jitkellmu ma' ħaddieħor, self-conscious ma' l-ewwel ġota tax-xogħol, l-ewwel ġota tas-skola, u milux ukoll tkellimt fuqha. Mort Freshers Week bdejt nara kulħadd teċitat li ħajibda skola u bdejt nara ħafna kulħadd jisti. U tkellimt ma' ftit minnhom u għattilhom li jienu dieħla l-iskola ħassejt ġo fija dik il-mistħija li kelli meta kont għadna nibda skola jiena. Min jixtieq ikun ħabib tiegħi jekk mhux qiegħed nidher sew, jekk xari u U f'daqqa hekk bdejt ngħid għandna bżonn inkunu nafu li there is no perfection, inti qatt ma tista' tidher tajjeb għal kulħadd għax one dejjem xi ħadd ħajsiblek xi ħaġa. U tu the best thing you can be is yourself at the end of the day. Minix qed ngħid tuħu xtiblek innifsek, imma jiena pereżempju intant kemm kont fis-sajt għamilt żmien snin ilu illi ħsibt li l-perfezzjoni tiegħi huwa li nkun l-irqaq possibbli li ma jkolli xejn fuq wiċċi la ponta la ebda imperfection dejjem irid inkun eżatt, mentri kont l-iktar imdejqa f'ħajti. Irnexxieli, kont l-irqaq li kont, kważi kelli n-nies kulħadd jgħidli li kont kera, li kont sirt kera, però jiena kont xorta nara ħoxna. So xi ġifieri, meta inti tipprova tkun l-aħjar li tista' xorta ma tkunx happy, jiġifieri l-kuntentezza ħad tiġi minn ġo fik. Jekk ħajkollok il xi ħadd ħajdlek xi ħaġa, ħajdlek kemm jekk intoħxon, kemm inti kirqiq, il-kulħadd ħassib. So inti trid tinbidel. U mux in-nis qatt ma ħajnbidlu, n-nis dejjem ħansibulek xi ħaġa. You have to be the courageous one illi tajt this is me, I'm doing the best for myself u temmen fik nifsek. Mattejos, teżisti figura ideali li forsi ma tikolx iżejjed, ma tikolx ftit u tagħmel eżerċizzju li fl-aħħar mill-aħħar ħajżommok kelti. Il-figura ideali naħseb jikreja dak li jkun f'moħħu. Mela jekk pereżempju nammira lil Quintin, tajjeb u nixtieq li għandi t-tul tiegħu, sissa għall-inqas jiena ma nafx bihom, m'hemm xi ħaġa biex nitwal daqs Quintin. Allura jekk jiena nifissa li bil-forsi li tkun twil daqs Quintin inkella mhux se nkun nidher tajjeb, jiena ħanibqa' nħossni kif qed tajjeb ħafna Tamara imdejja. Aw tkaken illum tek titħajjel. Aw tkaken. Fil-fatt biex nittajta. Għax hawn il-tin tajjeb hawn wara jħobb jaqbad ħafna miegħi għalli takkuna jonqsok itlu kas ngħid il-Tamara. Anyway. U it-tajba qiegħda hekk mela inti qisu l-istandard li tikkrea għalik innifsek. Jekk jiena happy illi għandi naqra żaq. Jew inkella happy li pereżempju nikol tajjeb għal breakfast imbagħad lunch u dinner ma nikolx daqshekk tajjeb, if that makes me happy, dik hija l-aktar ħaġa importanti. Imbagħad hemm daqsxejn ta' fine line fl-opinjoni tiegħi. Bej li jiena nkun egoist u bej li anke l-istandard tiegħi ma nafġux f'liema sens. Fis-sens illi ma naħsibx li huwa tajjeb la għalik wara ta' madwarek illi inti tkun obese. F'liema sens.
Mela, jekk inti tfal speċjalment għadhom jiddependu minnek, inti qed tirriskja literalment anka lejxin tagħhom apparti tiegħek, għax jekk inti jinnaf toħroġ marit minn fuq ix-xogħol ħajbatu huma miegħek. Jekk huma għandhom bżonn l-enerġija tiegħek, inti ma sax ittijilhom daqskemm tixtieq għax inti tqila għajjiena batuta. Mela, naħseb li mbagħad hemm daqsxejn ta' fine line bejn inkunu happy u nkunu egoisti. Jiena nemmen li trid tkun happy in a good weight u good weight m'għandux numru, għandu range, għandu bejek u hekk. Jekk taqbeż dak il-limit, ara x'tista' tagħmel biex dak il-pace jonqos xi ftit, jekk qiegħda below that limit, hemm iktar ħsara milli kieku qiegħda over the limit. Naħseb Tamara li għandha din l-esperjenza. Naqbel, però nemmen li s-soċjetà tqis illi xi ħadd li overweight u aktar unhealthy minn xi ħadd li warqiq. Jiena meta kont l-irqa li kont jiena kont imur għand tobba għax kelli problemi anka bil-hormones, ġifiru kollha qaluli li jiena m'għandix problemi għalfejn għax kienu jpoġġuni fuq il-miżin, kont health kif qed tajt inti kont weight, qed tajt inti kont bil-range, inti m'għandek xejn, inti m'għandek xejn. Jiena fil-verità my body fat percentage was much lower than it should be għal height tiegħi, pereżempju. Ġifiri meta tikol ftit jistgħu jaffettwaw anke affarijiet. Hormon u ħafna, x'inti meta jkollok low body fat, inti tajt inti wkoll, il-hormones tiegħek jinbidlu kompletament. Meta inti jkollok dieta jekk ma tmurx għand xi ħadd professjonali, tista' d-dieta xi ħadd jgħidlek ibdilha mill-lum għall-għada. Dik hemmhekk qed tagħmel ħsara kbira l-ġismek, il-moħħok, kollox. So dejjem araw li ħatamlu differenza, però ħoduha bil-mod. U dejjem provaw żommu dieta bilanċata, ġifieri di ma teżistix li inti qatt ma tista' tieħu biċċa ċokolata, għax mhux ħajja. Però li żomm bilanċat ma tistax tajt u jostonara u s-sena u mbagħad ħassira l-healthy, però dieta bilanċata u ħajja bilanċata hija importanti ħafna kemm fiżikament u kemm għall-moħħ. Sinti Tamara semmejt li min ikun fil-limelight ikun hemm ċertu pressjoni fuq biex jidher l-aħjar. Però dil pressjoni taħseb li ġejja mill-medja? Ma nafx li kollok eżempju newscaster li dejjem tidher tajba li kollok. Però ma naħsibx li hemm ħafna min jaħsibha hekk, xi jiena stess kont ħafna iktar self-conscious qabel ma kont fuq social media. U mbagħad xin kont fuq social media illallu kulħadd qed jaħseb li jiena dejjem irid inkun perfetta. Isom bħal inħolqu standards li bil-forsi timxi magħhom. Però is-soċjetà in ġenerali. Ħadd jgħidilna li naf Klara da filgħodu tiġi mingħajr make-up jew intom tiġu mingħajr make-up jew bil-bies iktar. Eżatt, skont kif tħossok komda inti. Jiena meta kont bdejt fuq social media bdejt naħseb li wara l-ġim rid nagħmel make-up għax jekk min jarani mhux se jarafni, kont inħossni vera ħażin. Illum il-ġurnata nħu pjaċir min jarani bla make-up, nħu pjaċir min jarani għana wara l-ġim u jgħid ara Tamara għalfejn xina fuq social media u fuq il-platform li hekk nitkellem, nkun bla make-up, nkun me my 100% għax irid nagħti kemm qed ngħidilhom isma' be yourself u kemm għalija għax jiena ma kontx ferħana li nipprova dejjem nidher perfett għax mawħat perfett, mawħat. U dik iridu nifhmu u nemmen li s-soċjetà ġabitna hekk, it's not just the media. Jiena nemmen ukoll li punt importanti li xtaqt noħloq illi hemm social media u ħafna nies naħseb jgħidu li il-problema ta' social media kważi tidher perfett bla bla bla. It is you at the end of the day who is following people, so inti tidvera tkun konfidenti fuq min qed tifollowja kuljum. Inti lejx qed tħares kuljum? Qed tħares lejn nies li tiwaqgħu ħażin kuljum jew tipprova tifollowja nies li ħajġibuk konfidenti bik innifsek u turi. Jollulek l-element ta' pożittività fik innifsek. Exactly, so fil-verità naħseb li aħna kaġun li nħallu li n-nis jaffetwawna at the end of the day. Jiena qed ngħidlek ġurnata minnhom kont battu unfollow jgħid il-kulħadd that didn't serve me li kont nara. Ma hija vera din, jekk hemm xi ħadd li bl-influenza tiegħu għax dija kollox ġieri lilek qed iġelek tħossok inqas milli int għalfejn ħadeq passegwi ġieri, però di mbagħad torbot ukoll bħal vizzi, ġieri jekk is-sigaretti nafu li hemm ħażin, hawn jgħidlek għalfejn tibqa' tpejjeb, imma mbagħad hemm dal-element ta' vizzju li jien irid nara, irid nara x'inhu jiġri. Li qed tajjeb inti kwinti huwa dan, illi social media fil-verità huwa riflessjoni ta' xi jsir fil-ħajja normali. Kif tajjeb Tamara pereżempju tagħmel workout u tixbed video tagħha. Jiġifieri it is just a mirror ta' x'inhi tagħmel fil-veru ħajja. U anke f'dan l-aspett mela jekk aħna noqogħdu niffollow jew insegu affarijiet negattivi, jekk pereżempju ħobb inġib eżempju jiena inti dejjem waqt it-television toqgħod tara l-news, x'tippretendi li ħadd tkun happy? Dak sploda hemm, liħor qatel il-ieħor, liħor ħajneħħuh minn president. Kollox negattiv. Anka mbagħad, għax kif qed ngħidu riflessjoni ta' xi jsir fil-ħajja normali, jekk inti tixtieq tibdel ċertu vizzijiet, semmejt inti sigaretti, jiena irrid nagħmel l-għażla illi ma nibqax inkun ma' nies illi jpejpu. Jew inkella li ma jirrispettawniex illi bħal ejja hu wieħed tajt mhux se joqtlok
dak ngħidlu ħi skużani, ħadibqa' sejjerek. Aħjar ma nkunx miegħek. Mela jiena qed nipprova naqta dak il-vizzju inti qed tipprova twaqqani, irridu nażlu x'naraw ma' min inkunu. Kombinazzjoni tissemmi sigaretti il-ġimgħa l-oħra kont insegwi lil Danita u minn selmila minnaw. Danita qalet meta palissa Danita pregnant u qatat is-sigaretti u bdiet tgħid illi meta jipprovat taqta' sigaretti meta ma kienx pregnant kienet issib diffikultà li meta eżempju joħorġu barra ipejpu sigarett fil-gallerija kienet issib nies li jgħidu isma' jew ma naħu sigarett magħna, ġifieri pressjoni negattiva. U fl-istess ħin tista' tkun pożittiva. Mela mhux għax fuċċa, però jekk Tamara segwi li tagħmel hi, jekk anke timxi fuq il-passi tagħha, Tamara tagħmel ħafna affarijiet tajbin. Mela di wkoll qed nikrew ċertu idoli folots. Waqt li hawn idoli oħrajn bħal pereżempju Tamara, illi hi naturali. U n-nies għalhekk iħobbu jsegwuha, għax in-nies iħobbu r-realtà. U jirrelataw ma' realtà li jistgħu jilħqu Mela kollu. bir-rispett kollu, pereżempju naru janka minn fuq it-television, titkellmu laqqas tifhmu x'inhu jgħid, jitkellem isu qed il-qorti waqt xi awla waqt xi kawża. Tisma' kelma tqila tnejn tlieta taqtaqalu, taqqas tibqa' segwih. Titkun reali, titkun autentiku. Issa, daw l-istess idoli però jafuhom daw l-affarijiet. Allora noqogħdu attenti again lil min insegwu u biex nibdel naqra anke s-suġġett. Hemm min jgħidlek isma' jien qed ikun pulit biex nidher fuq it-television, jekk insemmu il-famuż Donald Trump, ta' ma qatt jgħid jiena fini daqsdinja mela mhux noħroġ għall-politika, ġifieri skont x'temmen inti. Grazzi li kontu magħna u Grazzi. proset ta' dan il-messaġġi illum huwa l-jum ta' tbissima, l-jum tal-pożittività, ġifieri ħabat ġifieri u kemm tistgħu illum, ġifieri dan hu l-jum illi ġivvintat l-emotikon l-smiley face biex niftehmu. Jalla kulħadd isib xi ħaġa fuq xi jitħaq illum. Ekku. Jalla. Ekku. Grazzi.